Iltaqa l-ewwel darba l-Bord tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi, bord iffurmat minn nies kompetenti fil-qasam tal-ambjent li sem tagħhom f'din l-awtorità ġdida sar magħruf fl-aħħar jiem. Dan il-bord waqqaf wara riforma li saret mill-Gvern f'dik li kienet l-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar. Issa l-ambjent huwa mifrut mill-ippjanar biex jingħata attenzjoni partikolari. Waqt laqgħa li kellu mal-membri tal-bord il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat għalli l-bord għandu missjoni strateġika importanti biex jiżgura ambjent aħjar. L-awtorità nifisha ma kienx teżisti xi ħaġa li provdeli għall-programm tal-Gvern, ħdimna fuq intensivament dawn l-aħħar xhur, kellna change management team li faċilita dan il-proċess, issa ħtarna l-bord nies kompetenti u hawnhekk nista' ngħid mhux biss nies nominati mill-Gvern imma anke nies identifikati mill-NGOs u anke min-naħa tal-Oppożizzjoni. Brincat qal li l-membri li se jservu fil-bord għandhom kwalitajiet fil-qasam ambjentali u r-riżorsi infushom tant li ħadmu f'dawn l-oqsma fil-passat u se jkunu qed jassiguraw trasparenza, kontabilità u integrità. Dan il-bord se jkollu wkoll l-aħħar kelma fuq il-ħatra tad-direttur tal-ambjent il-ġdid. Waqt il-laqgħa tal-bord il-Ministru flimkien maċ-Chairman tal-Awtorità l-Professur Viktor Għaxaq iltaqgħu mal-ħaddiema. Il-Professur Għaxaq tenna l-impenn tiegħu għal dan ir-rwol u spjega f'liema stadju wasal ix-xogħol loġistiku biex isseħħ il-qasma bejn iż-żewġ entitajiet. Għalli l-ikbar sfida hija li l-ambjent ikun trattat bħala element importanti għal kwalità ta' ħajja aħjar. Xi ħaġa li qed tinftiehem tant lin-nies għandhom aspettattivi kbar dwar kwalità ta' ambjent aħjar.